Thought it was harmless. I just wanted it. It's just it's something that I thought was okay. When I was in high school, I failed my uh, sophomore and, and junior years in high school, so I just didn't care about my work. <laughs> L-esperti jwissu l nies miex jatijħdu bis-serje tal l-effetti tal kannabis fuq is saħħa tal bniedem Forsi ġifti tortu kol ta' xifim su kanzunetti partikolari li jenu biex il-kannabis tiġi konsidrata pala droga li miex perikoluza. starriċ li għamlet fondazzjoni ingliza fuq il-vatult, terz minnom jazbu li l-kannabis ma ta' miex sara saħħa. U 88% jemnu l-sigaretti tat-tabak jemnu aktar sara minn dawk tal-kannabis. Iżda fil verità dan mu il-kaz. Mini pejb sigaretta l-kannabis jgħat 20 darba aktar friskju ta' kanċer fil-pulmun minn persuna li tpejb sigaretti ta' tabak. Emra kol bejn it-tipjib tal kannabis u tuberkulozi kifu kol mal-bronkite. Mini pejb il kannabis juhu erba darbit aktar atran u ħames darbit aktar monossidu karboniku fġismu minn mini pejb sigaretti ta' tabak. Studju Ewropew li sar-sena li għaddit fu studenti ta' 16 sena minn 30 pajjiż differenti juri li 10% tal-istudenti Maltin użaw il-kannabis. Mistoqsijiet parlamentari tal deputat Laburista Silvio Parnis juru li 26% ta' dawk li fil-faċilità korrettiva ta' Kordin jinsabu arrestati brejati relatati mal-kannabis.